Għat min sena konsekuttiva pajjiżna klassifika fl-ewwel post fir-Rainbow Map dan ħareġ mill-indiċi tal-ILGA Europe għas-sena 2022. Ta' kull sena laqda internazzjonali ILGA Europe tippubblika għodda ta' valutazzjoni komparattiva li tevalwa s-sitwazzjoni tal-liġijiet u l-politika dwar l-ugwaljanza LGBTIQ+ tal-pajjiżi differenti fl-Ewropa. Ir-rapport juri li minn 49 pajjiż fl-Ewropa u l-Asja ċentrali Malta rnexxielha tikseb l-ogħla persentaġġ fir-rigward tal-ugwaljanza LGBTIQ+. B'kollox pajjiżna ġab punteġġ ta' 89%, 13 il-punt perċentwal aktar mill-Belġju li klassifika fit-tieni post. L-istħarriġ jinnota li Malta tipprovdi protezzjoni legali f'diversi oqsma ta' ugwaljanza u non-diskriminazzjoni, fosthom il-familja, reati ta' mibeda u diskors ta' mibeda, rikonoxximent legali tal-ġeneru, integrità tal-ġisem intersesswali, spazju tas-soċjetà ċivili u ażil. Fi-stqarrija maħruġa mis-Segretarjat Parlamentari għal-Riformi u l-Ugwaljanza intqal li biex tkompli tissaħħaħ il-ħidma f'dan is-settur, il-Gvern Malti se jkun qed jaħdem biex jipprovdi aktar protezzjoni legali għal persuni LGBTIQ+. Dan se jsir b'mod partikolari fil-leġislazzjoni li tipprojbixxi d-diskriminazzjoni fil-prodotti u s-servizzi u twaqqif ta' korp ta' ugwaljanza b'mandat espliċitu għal raġunijiet ta' orjentazzjoni sesswali, identità tal-ġeneru, espressjoni tal-ġeneru u karatteristiċi tas-sess. Is-Segretarju Parlamentari għal-Riformi u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg stqarret li tinsab konvinta li dan il-Gvern se jkompli jaħdem biex Malta tkun dejjem aktar ugwali. Barra minn hekk qed titkompla l-ħidma fih dan id-Direttorat ta' Drittijiet tal-Bniedem flimkien mas-Segretarjat Parlamentari għall-Ugwaljanza u r-Riformi sabiex leġislazzjoni u politika li jħarsu id-drittijiet ta' persuni LGBTIQ+ jibqgħu jittjiebu biex niżguraw li l-edukazzjoni u l-għarfien jiddaħħlu fis-setturi kollha tas-soċjetà bilan li jinqerdu l-preġudizzji u l-mibeda.